l-iskola Laura Vicuna fetħet il-bibin tagħha fl-1970. Illum il-ġurnata għandna l-fuq minn 190 student u madwar 30 membru ta' staff. L-iskola tħadda n-nitos tal-Eżjan, u ovvjament ma nistax ma nsemmix il-San Juan Bosco. Nimxu fuq tliet pilastri ta' San Juan Bosco li huma ir-raġuni, l-imħabba u r-reliġjon. Ir-raġuni fejn mat-tfal nirraġunaw magħhom biex huma jirrealizzaw fejn għamlu ħażin, jirraġunaw fuq ċertu affarijiet, l-imħabba li bla dubju ta' xejn kull tifel u tifla li jkunu jixtiequ ftit imħabba imqar minn għandna l-għalliema u ir-reliġjon. Aħna nħadnu ovvjament ir-reliġjon Kristjana u fejn aħna nurruhom biex jimxu fuq il-passi ovvjament kemm ta' San Juan Bosco u anke ta' Sidna Ġesu Kristu. Bħala Akkademja nimxu fuq il-kurrikulum il-Umum Nazzjonali, imma nemnu wkoll li mhux bil-lezzjonijiet bil-suġġetti akademiċi naslu, imma wkoll b'attivitajiet ekstrakurrikulari fejn dawn it-tfal jitgħallmu wkoll. Ikollhom attivitajiet barra wkoll mill-iskola u anke ġewwa l-iskola. Aħna f'dawn it-tmien snin nixtiequ li dawn it-tfal jikkrejaw memories bih biex bekk meta jikbru dawn ikunu jistgħu jiftakru fihom u jgħidu kemm għaddew żmien sabiħ ġewwa din l-iskola primarja.